Nixtieq infieq imma tnibża mmur għall-kura. Dan kien wieħed mill-kummenti fost oħrajn ta' pazjent li għamel kuntatt ma' Net News dwar il-kundizzjoni mentali tiegħu u li jbati mid-depressjoni. Nixtieq li nfieq mid-depression, però ma nixtieqx nitlam l-isptar fejn kont ħattart mod Karmen għaliex ma kelli dak is-seba' xhur sbieħ. Dwar li ma rridx naf li nitlam fuq. Il-persuna li tkellem magħna xtaq jibqa' anonimu u għalinna li fl-isptar l-affarijiet essenzjali u bażiċi huma nieqsa għal kollox. Ħabba fekk l-isptar ħafna drabi imur lil milli jtik il-kura meħtieġa għax riżorsi m'hemmx. Ir-raġel li tkellem magħna għalinna li fis-7 xhur li jagħmel fl-isptar Monte Carmeli minħabba nuqqas ta' tobba u infermiera mhux dejjem seta' jingħata l-attenzjoni sħiħa. L-istaff naqas kien hemm ħafna ġranet ma kienx ilaħħaq ma xogħol ta' kuljum. Għalinna li persuna b'kundizzjoni ta' depressjoni għandu jkollu ambjent madwaru li jilqek u li tkun komdu fih. Madankollu u għalinna li l-ħajja fl-isptar Monte Carmeli mixejn fiċin din id-deskrizzjoni. Ma kontx mat sew biex nirħaslu wkoll kedda fis-sens la kien hemm misħun, ikel dejjem l-istess, is-sigaretti speċjalment is-sejra ma bejjibx, allura aktar ix-xammom kien hemm speċjalment riħa ta' sigaretti kollimkien. Ma kienx ambjent speċjali hekk. Kont jiena fis-sala fil-ward one total lost. Ġifieri ambjent xejn sabiħ. Twieqa tal-ħadid, ħaġiġ menu tajjeb u minnhom kif. U għalinna li qed jitkellem mill-esperjenza bekk in-nies ikunu jistgħu jifhmu dwar l-istat tal-isptar f'Ħattart. Mod Karmen għadna wisq lura, hemm bżonn jaraw għalija urġent ġifieri jaraw xi jsir ġifieri. Għax wara kollox inti esperjenzajta ġifieri iktar u iktar tkun tista' titkellem. Ġifieri jekk forsi kienu jitkellmu ma kontx nista' nifhem. Allura ngħid inti ma tistax tagħti każ xi ħadd jinnaf li inti ma għaddejtx minn dik l-istorja. Jiena li għaddejt mill-istorja u għamilt 7 xhur nista' nitkellem ġifieri. F'nofs il-ġimgħa li għaddiet il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tkellem fuq il-qagħda tal-Isptar Monte Carmeli u insista li l-politika tal-gvern trid tinbidel u trid tibda tħares dan is-settur kif suppost għax wara il-ħitan ta' Monte Carmeli hemm in-nies.